ħajkonna każijiet. Huwa impossibbli li tgħid li mhux se jkollna każijiet. Huwa dan is-serħan il-moħħ illi għandhom eluf ta' ġenituri li fi ftit aktar minn ġimgħa oħra se jibgħatu l-itfal tagħhom lura l-iskola. Bil-Ministru Owen Bonnici tfa' pressjoni kbira fuq l-istess ġenituri hekk kif qed jinsisti li huma għandhom ikunu responsabbli għal uliedhom. Il-ġenituri għandhom rwol importanti ħafna xi jilagħbu. Għandhom rwol xi jagħmlu, mela allura rridu innaqsu il-gruppi li uliedna se jkunu fihom. Kru ta' Net News il-ħadd filgħodu kien mistieden sabiex iżur l-iskola primarja tal-Mellieħa fejn seta' jara l-aħħar preparamenti li qed isiru fl-iskejjel tal-Gvern hekk kif minn nhar it-tnejn se jkunu qed jilqgħu lura lill-edukaturi kollha. Minkejja l-kritika qawwija min-naħa ta' diversi unions u għaqdiet, il-Ministru tal-Edukazzjoni baqa' jinsisti li jinsabu ippreparati għal kull eventwalità. L-edukaturi ħajjidħlu minn għada. Jiġri kieku il-preparamenti ma sarux. Naturalment ma konniex naraw l-għalliema li ħajjidħlu għada. Li ma ħajkunu waħedhom għada. Iva ħajkunu waħedhom. L-istess Ministru jibqa' jinsisti li t-tagħlim online mhuwiex alternattiva. L-alternattiva li uliedna jagħmlu xi sena imsakrin id-dar wara screen ta' television jew tal-kompjuter mhijiex alternattiva li fil-fema tagħna tihom l-aqwa u l-aħjar lil uliedna. Mistoqsi minn dan l-istazzjon dwar is-sitwazzjoni fejn għandek numru ta' tfal li wara l-iskola imorru għand in-nannit tagħhom Owen Bonnici wieġeb hekk. L-istudji kollha jindikaw li t-tfal huma l-iktar reżiljenti għal-virus innifsu. Ma jistgħu xerdu għall-anzjani eżempju. Jistgħu. Għalkemm diversi ġenituri partikolarment ta' tfal żgħar jinsabu mħassba ferm dwar kemm uliedhom se jkunu f'ambjent sigur, Owen Bonnici għal darb'oħra reġa' qabbel il-ftuħ tal-iskejjel mal-ftuħ ta' childcare centers. Fejn jidħlu tfal iż-żgħar għandna diġà l-esperjenza ta' childcare centers li aħna ħanħeduha magħna issa meta niġu biex niftħu l-kien. Childcare center ħafna iżgħar. Jiġi skejjel huma ħafna ikbar popolazzjoni l-iskejjel. Popolazzjoni ta' skola hija naturalment ħafna ikbar. Għal dawn l-aħħar ġimgħat il-buzzword fuq fhom kulħadd kienet il-famuża bubble. Iżda Owen Bonnici għalilna hekk. Ma tistax iġġibhom fi grupp wieħed, impossibbli. Bonnici kommenta ruħu li l-iskejjel żgur se jerġgħu jiftħu l-bibien tagħhom għall-istudenti fis-7 ta' Ottubru. 7 ta' Ottubru ħajdħlu uliedna, it-tfal tagħna, it-tfal kollha, ftit sal-14 ta' Ottubru. Marija Francaranza, Net News.